L-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar approvat il-permess biex titwaqqa l-kċina fir-Residenza San Vincenz de Paul biex minflok tinbena waħda ġdida. Kien f'Lulju li għadda l-Segretarju Parlamentari Justin Caruana ħabbret li l-Gvern kellu l-pjan li jibni kċina ġdida. Dan għaliex dik li kien hemm ma kienx fi stat aċċettabbli. Għalkemm il-MEPA tat permess biex il-kċina tinbena mill-ġdid, kienu imposti wkoll xi kundizzjonijiet biex ikunu ppreservati xi karatteristiċi li skont l-esperti tal-MEPA għandhom xi valur storiku. Din il-kċina kienet irċifiet ratings batuti f'diversi rapporti, buħut minnhom jitkellmu fuq telqa li kienet ilha għaddejja 20 ta' snin. Saħansitra id-Direttorat tas-Saħħa Ambjentali qal li din il-kċina hija ta' grad F u hemm riski li jaqbżu is-60%. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-anzjani Justin Caruana kienet tkellmet kif din ma toffrix il-livelli tajba ta' saħħa u sigurtà għal ħaddiema li kienu qed jaħdmu fiha. Fil-fatt intqal ukoll li dan il-proċess kien deċiż wara diskussjoni mal-unions u anke l-ħaddiema. Filwaqt li nħareġ il-permess bħalissa qed ikun proċessat it-tender mid-Dipartiment tal-Kuntratti.